Il-qatt fost iż-żgħażagħ huwa wieħed mis-suġġetti ewlenin li mistennija jiġu diskussi tul summit ta' jumejn li għadu kemm ingħata bidu għalih propju ftit tal-ħin ilu. Tul dan is-summit il-kapijiet tal-Istati membri fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat mistennija jiddiskutu diversi proposti u mekkaniżmi sabiex jiżdiedu l-impjiegi, partikolarment fost iż-żgħażagħ. Il-numru ta' qatt ta' żgħażagħ ta' bejn il-15 u l-24 sena huwa allarmanti għall-aħħar fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, kwart ta' żgħażagħ bejn it-18 u l-25 sena fl-Unjoni Ewropea m'għandhom xogħol, filwaqt li fil-Greċja u fi Spanja in-numri jaqbżu in-nofs. F'Malta il-persentaġġ ta' żgħażagħ mingħajr xogħol huwa ta' 15%. Bekk, tul dan is-summit ser ikunu diskussi fost l-oħrajn numru ta' miżuri u inizjattivi li ser jiġu implementati biex il-pajjiżi membri ikunu jistgħu jaħdmu sabiex jelbu l-problema ta' nuqqas ta' xogħol fost iż-żgħażagħ u jonqsu n-numru ta' żgħażagħ illi jinsabu qiegħda. Fil-fatt ser jingħataw żmien stipulat sa meta dawn għandhom jiġu implementati u jħeġġu l-istati membri sabiex jimplementaw l-inizjattivi fuq livelli nazzjonali. Mistennija jitħabbru wkoll inizjattivi ġodda biex jiġu mejjuna l-kumpaniji u negozji privati biex jissieħbu f'dawn l-inizjattivi. Ser ikun diskuss ukoll l-allokazzjoni ta' fondi għal dawn l-inizjattivi li l-ftehim dwarhom intlaħaq fi frar illi għadda. Fost temi oħra ser ikunu diskussi wkoll rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżi differenti ppreżentati mill-Kummissjoni Ewropea fejn fost rakkomandazzjonijiet għal pajjiżna insibu dak tal-early school leavers illi tista' tgħid huwa irrelatat direttament mal-problema tal-qatt fost iż-żgħażagħ. Se jkun diskuss ukoll il-finanzjament għall-intrapriżi żgħar u medji sabiex ikun iffaċilitat il-proċess u tonqos drastikament il-burokrazija żejda u l-progress li sar fl-aħħar xhur. Intant fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu l-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso ħabbar li l-Unjoni Ewropea laħqet ftehim politiku dwar il-budget ta' bejn l-2014 u l-2020 li laħħaq id-960 biljun euro. That's all.